Matul l-2016 il-popolazzjoni ta' Malta żdiedet għal 460,297 persuna. Dan ifisser li meta imqabbel mas-sena 2015 il-popolazzjoni żdiedet bi ftit anqas minn 10,000 persuna. Total li skont l-istatistika ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika hija dovuta għal migrazzjoni netta. Dan ifisser li n-numru ta' persuni li għażlu li jgħixu f'pajjiżna kien ferm akbar minn numru ta' persuni li emigraw. Fil-fatt, matul l-2016 kienu 17,051 persuna li ġew jgħixu f'pajjiżna. Il-maġġoranza tagħhom huma żgħażagħ ta' bejn l-20 u 29 sena li f'Malta raw pajjiż ideali biex jibnu l-futur tagħhom. Dan fil-waqt li kienu 8,303 persuni li emigraw minn pajjiżna. Bil-maġġoranza tal-popolazzjoni Maltija kienet magħmula mill-irġiel, total ta' 201,663 raġel, meta imqabbel ma' total ta' nisa li kien jammonta għal 228,634. Dan minkejja li skont l-istatistika in-nisa għexu aktar mill-irġiel. Dan hekk kif l-istennija tal-ħajja għal anzjani li għandhom 65 sena kienet aktar minn 22 sena għan-nisa fil-waqt li kienet ftit anqas minn 20 sena għall-irġiel. Dan fil-waqt li l-istennija tal-omor mit-twelid kienet ta' ftit anqas minn 81 sena għall-irġiel u ftit iżjed minn 84 sena għan-nisa. L-istatistika turi wkoll li matul l-2016 mietu 3,342 persuna li fil-maġġoranza kienu nisa fil-waqt li twildu 4,076 tarbija li fil-maġġoranza kienu subien. Dan fil-waqt li saru 20 adozzjoni minn pajjiżi barranin li minnhom 11 kienu subien u 9 kienu bniet.